L-Università trid tkun l-aġent tal-bidla, kliem ir-rettur il-ġdid tal-Università il-Professur Alfred Vella f'intervista ma' One News. Vella li l-ġimgħa fil-għaxija ġie elett mill-Kunsill Universitarju bħala r-rettur il-ġdid minn Lulju 2016 beda l-ħidma tiegħu fl-Università fl-1987 huwa kien għadu jgħallem ix-xjenza b'mod partikolari il-kimika. Fl-aħħar 11-il sena kien diġà parti mill-amministrazzjoni tal-Università u serva bħala prorettur. Mistoqsi minn One News dwar x'jixtieq ibiddel qal li aktar minn hekk iżid mat-tajjeb li diġà sar. Ma hemmx affarijiet kbar illi huma neqsin, illi għandna bżonn huwa inkomplu nevolvu dak illi diġà bdejna nevolvu addirittura 10 snin ilu meta beda dan ir-rettorat. Jiġifieri f'dan is-sens min issa nagħmel ebda terremot fis-sistema, però se nkompli nevolvija. Ir-rettur il-ġdid stqal li huwa ser ikun qed jisma' wkoll il-menti biex jara li l-Università tkompli mixja l qudiem. Ir-rettur elett stqal li fil-preżentazzjoni tiegħu lill-Kunsill huwa ffoka fuq diversi prijoritajiet, fost dawn il-prijoritajiet iffoka fuq programm ta' tagħlim għal-letturi, metodi aktar moderni u elettroniċi ta' kif jasal il-messaġġ u l-koordinament aħjar ta' dawk l-istudenti li qed jagħmlu d-dottorat. Iżda apparti minn hekk l-istudent irid ikun priorità. Wieħed mill-affarijiet li ħaj propellawni l-qudiem hija li nagħti lill-istudent esperjenza aħjar. Jiġifieri inħoss li il-tagħlim u allura dak li l-universitarju jagħti lill-istudent għandu ikun parti importanti ta' xogħlu u ma neħdux sodisfazzjon jekk l-istudent mhuwiex sodisfatt. One News se ikompli l-viżjoni tar-rettur ġdid fil-programm News.mt nhar it-tlieta li ġej fis-7 ta' filgħaxija.